mod relattiv għal Marija. Ġifieri aħna l-anaħħar jibqa' dejjem Kristu. Aħna l-sira ta' Kristu. Però Montfort qed jipproponi li aħna rridu ngħaddu mit-triq li hi Marija sabiex naslu għand Ġesu. U allura f'din it-triq aħna nsiru wkoll il-sira ta' Marija, aħna ninataw kompletament lil Marija biex ma' Marija u f'Marija ninataw kompletament lil Ġesu. U Montfort jinsisti li Marija hija triq li aħna għandna bżonn għand Kristu, għas-sempliċi raġuni li Marija hija triq li Kristu għażel għandna. Bħalma Ġesu ġie għandna permezz ta' Marija, aħna rridu mmorru lura għandu permezz ta' Marija. Dik ir-raġuni għaliex Montfort jipproponi li biex naslu għand Kristu l-għana ħari tad-devozzjoni tagħna irridu ngħaddu minn din it-triq li jissimha Marija. Allura, f'dil konsagrazzjoni lil Marija li Montfort jitkellem minnha, huwa jgħid li wieħed isir il-sir ta' mħabba ta' Marija ħalli bekk isir il-sir perfett ta' Ġesu. Marija ssir il-mezz li Ġesu għażel biex jiġi għandna, hija l-mezz li aħna rridu nagħżlu illi immorru għandu. Montfort jinfasizza li din hija x-xewqa ta' Ġesu. Hekk huwa jidħol f'din il-profond, jaraf li din hija karba ta' Kristu, sejħa ta' Ġesu, isu qed jgħidilna ejjew għandi kif jien ġejt għandkom. Ejjew għandi permezz ta' dik l-omm li biha jien ġejt għandkom. Ejjew għandi permezz ta' Marija. Għax permezz ta' Marija jien ġejt għandkom. Mela l-ewwel prinċipju bażiku għad-devozzjoni tagħna li Marija għadna li huwa Ġesu li hu l-għana ħari ta' kull devozzjoni. It-tieni prinċipju huwa li dan nispjegajna issa li aħna l-sira ta' Ġesu ta' Marija. It-tielet prinċipju, raġuni għaliex għandna jkollna devozzjoni u nikkonsagraw li nafusna Marija għaliex jeħtieġ li neħilsu mill-ħażen ta' ġewwa fina. Minħabba l-effetti fina ta' dnub oriġinali eżistijej, anke l-aħjar azzjonijiet tagħna huma mtabtna bil-ħażen. Din nsibuha ġewwa fina sistira li għal Montfort m'hemmx għalfejn nkunu teoloġi biex nifhmuh jew ir-rif kbar tal-Knisja imma jekk nidħlu fil-qalb tagħna nesperjenzaw din il-verità. Li xi drabi anke l-azzjonijiet tajba tagħna inċabsuhom eżistijej bil-ħażen tagħna. Bil-ħażen ta' ġewwa fina, bl-inklinazzjonijiet tagħna fejn tagħmel ħaġa tajba, u trid tkun ċert li kulħadd ikun jaf li inti għamilta. Allura taqaf fil-vernaglorja. Qiegħed tgħin f'komunità però għandek ejra għad-doni tal-oħrajn, allura l-ħidma tiegħek imċabsa b'lejra. Insibu eżistijej li titmexxi, qed tagħti s-servizz ta' tmexxija fil-Knisja, fil-komunità Nisranija, imma waqt imċabsa bis-superfja li hemm ġewwa fik. Ġifieri hija Montfort għandu saqajh mal-art. Fil-mixja tagħna biex inħejju t-tieni miġja ta' Ġesu, aħna mċabsin bid-dnub u dak li nagħmlu intabnuh u jgħid il-devozzjoni li Marija għandna bżonna biex tgħinna wkoll neħilsu mid-dnub. Għaliex? Għax aħna biex inkunu maqudin ma' Ġesu jeħtieġ li dawn l-azzjonijiet tagħna jkunu msoffija minn dan il-ħażen. Jeħtieġ li jkunu msoffija minn dan il-ħażen eżisti, hija l-purifikazzjoni interna li għandna bżonn. Il-kol kemm aħna għandna bżonn dil-purifikazzjoni interna. U Montfort jgħid li hemm 3 mezzi kif aħna għandna nkunu purifikati. L-ewwel waħda hija il-grazzja tal-Ispirtu Santu li tgħinna narfu nammettu li aħna midinbin u dajfin. Jekk aħna din ma nammettuwiex li aħna midinbin u li aħna dajfin, allura qatt ma nistgħu niġu msaffija u ppurifikati. It-tieni mod kif aħna neħilsu mill-ħażen ta' ġewwa fina huwa billi inbattlu lil nfusna minn dan il-ħażen billi mmutu għalina nfusna kuljum. Hekk f'dan jiġi f'moħħi Sant'Ignazju ta' Loyola il-proposta tiegħu fil-eżerċizzi spiritwali meta jitkellem minn dik li nsejħula l-aġire kontra dik li San Pawl jgħidilha mewwet lilek innifsek bil-qawwa tal-Ispirtu, ġifieri li jinnaġixxi bil-maqlub tal-inklinazzjoni tiegħi għal-ħażen. Jekk inħossni inklinat li ngħir, naġixxi bil-maqlub tal-ira.
Jekk inħossni inklinata tas-supervja, naġixxi bil-maqlub tas-supervja. Jekk inħossni illi naqa' fil-vanaglorja, naġixxi bil-maqlub tal-vanaglorja. Ħafna qaddisin innutaw illi it-triq tal-qdussija li Alla għażlilhom kienet bil-maqlub ta' dak li kienu. Pereżempju, San Franġisk huwa magħruf għall-virtu tal-faqar u l-umiltà. Però dan huwa bil-maqlub ta' dak li San Franġisk kien. San Franġisk b'mod naturali ma kienx inklinat għal faqar u l-umiltà, anzi kien inklinat għal vanaglorja. U hawnhekk il-kobor tal-grazza tal-Alla kif ħadmet fih, illi propju il-mulej ħadem fih bil-maqlub ta' dak li hu, u dan qed ngħidu biex nagħmlu kuraġġ xulxin eżistij. Il-qaddusin huma reali sa jom mal-art. Bil-kbir, anka int minn int inċint u x'inhu dnub tiegħek, x'inhi d-djufija tiegħek u x'inhu n-naqas tiegħek, il-mulej jaħdem bil-maqlub, kapaċi jġibek fejn jritu, kapaċi jqazzek. Mela jridu naħdmu immewtu lil nfusna. U t-telet punt kien il-Montfort jgħid li jeħtieġ neħelsu mill-ħażin li konna devozzjoni lejn Marija. Marija bħala l-Immakulata Konċizzjoni maħbubin tiegħi. Jekk aħna ninaqdu magħha, jekk aħna nsiru tagħha, hija bil-grazzja tal-Ispirtu ġewwa fiha tgħinna nikkumbattu l-ħażen illi hemm ġewwa fina. Ir-raba' aspett imbagħad tal-x'inhuma il-bażiku, il-prinċipji bażiċi għaliex għandna jkollna devozzjoni lejn Marija, Montfort issemmi l-aspett tal-umiltà. Jgħid li huwa aktar umli li wieħed ikollu intermedjarju ma' Kristu. Aħna nafu li Kristu huwa l-medjatur bejn il-missier u bejn l-umanità. Sa Montfort jgħid biex nersqu lejn dan Ġesu l-uniku medjatur tal-Alla u l-bniedem, minħabba n-natura umana tagħna li hija mħassra bid-dnub, jgħid aħna għandna nersqu lejn Alla permezz ta' Kristu. Imma għandna bżonn minn jgħinna nersqu lejn Ġesu. U jgħid m'hemm ħadd iktar minn Marija li jista' jgħinna nersqu lejn Ġesu fl-għarfien tad-dnub ta' ġewwa fina tad-djufija tagħna. Allura jekk Kristu għal medjatur bejn Alla u l-bniedem, Marija hija l-medjatriċi bejn il-bniedem u Kristu. Montfort jgħid huwa att umiltà illi taraf illi tersaq lejn Ġesu flimkien ma' Marija, mhux bil-qawwa tiegħek, imma bil-qawwa ta' Marija bħala Ċertament, irridu nifhmu hawnhekk illi huwa l-Ispirtu Santu eżisti fil-verità illi jħodna Ġesu. Però Marija u l-Ispirtu Santu, għax kif semmejt fl-ewwel każi tiegħi fuq dan it-tagħlim ta' Montfort, Marija hija l-arusa tal-Ispirtu Santu, il-Madonna u l-Ispirtu Santu għandhom l-istess funzjoni f'dan id-dawl, illi it-tnejn li huma jieħduna għand Ġesu, għax Ġesu twilet minn Marija u mill-Ispirtu. U għal-Ispirtu joħodna għand Ġesu flimkien ma' Marija. U allura eżistej, hekk ma bżonn nifhmu din id-dimensjoni ta' Marija maquda mad-dimensjoni tal-Ispirtu Santu fil-ħajja tagħna. U l-aħħar aspett prinċipju għaliex Montfort tagħna jkollna devozzjoni lejn Marija huwa li huwa diffiċli li aħna nżommu l-grazzi li Alla jagħtina. Minħabba djufija tagħna l-attakki u l-inganni tax-xitan u minħabba l-influenza li tħalli fuqna d-dinja li hija maqtuwa minn Alla, u jgħid huwa diffiċli għalina li huwa ħafna faċli għalina li nitilfu l-grazzi li Alla jagħtina. Minħabba dnub, minħabba xitan, minħabba l-mentalità tad-dinja, u faċli ħafna li grazzi li Alla jagħtik inti titlifha. U jgħid Marija fil-ħajja tagħna iżżomm minna dawn il-grazzja, xija dik li hija mimlija bil-grazzja u nafu li Satana qatt ma kellu ħakma fuqha hija l-Immakulata Konċizzjoni. Lek fil-katekeżi tagħna llum rajna il-5 prinċipji bażiċi li huma ħnejdu hekk il-bażiku teoloġiċi għaliex għandna nikkonsegraw lil nfusna lil Ġesu permezz ta' Marija. L-ewwel prinċipju nfakkarkom kien li Ġesu għallana ħali ta' kull devozzjoni bħala s-Salvatur tagħna, li aħna bil-Mamudija sirna kompletament diġà ta' Ġesu, dak li jsejjaħlu aħna l-sira ta' Ġesu, jeħtieġ li aħna neħilsu mill-ħażen ta' ġewwa fina, hija umiltà akbar li jkollna intermedjarju ma' Kristu li hija Marija, huwa diffiċli għalina li nżommu l-grazzi li tina Alla mingħajr Marija.
jgħal eżistija jekk dawn il-5 punti ta' Montfort tkomplu tirrifletti fuqhom ħalli tapprezzaw aktar darb'oħra din il-konsagrazzjoni lil Marija li Montfort jissuġġerixxi fl-ispiritwalità tagħna l-insara. Jekk tagħmlu dan, il-Mulej jagħtina slim.